Issa ħna jiena ħankun qed nagħmlilkom hawnhekk hawn ġisem, impinġi, ġisem, tajjeb, arjulu, san arjulu. Fejtu? Fejtu? Libnieh, ma jimportax. Issa intkom ħatidħlu taħtu, ħansemmulkom partijiet tal-ġisem u intkom tidu timmarkaw bid-numri l-ewwel wieħed tagħmluh 1, it-tieni wieħed tagħmluh 2, eżempju jien naf minn fejn ixomm mill-bniedem. U timmarkaw l-imnieħer fejn taħsbu li hu l-imnieħer bil-number 1. Inti ħatuqgħod il-blu u inti ħatuqgħod l-aħmar. George jekk jogħġbok, darek hemm u darek in-naħa l-oħra Tizzjana. Mela leħi, jela ħajjenza. jew ħanneħħilek. Darek fuq u ti, darek. Issa tintiflaħ. Darek fuq ti, inti għadek żgħira ta'. Din tiflaħ li. Ajwa ħana U ejja tiflaħ ċilindru tal-gas ma tiflaħx lilek. Ara, ħanfemilkom. Ara naqra ġbir. Ek, proset. Rajta, rajta. Tana. Enta nara, nara. Ejja. Ejja, George. Bella ma. Ħanitfaħħilek Felis. Lu ta' għal-ġijiet. Testi? Stenna naqra x'lesti. Le! Nisperaw li tiflaħ għalih Insomma, il-ġorġ. x'għandi il-mikrofon. Lesta? Ejja, go. All right, mela tlaqna, ħanibdew nimmarkaw. George iktar tas-sena jider. Ejja, ganċat. Minn hawn tkun taf jekk hux mor jew ħelu, immarkaw bin-number 1. Ersa! Lesti? Fejn issib il-massiter Massilek tajda? Massiter, massil. Massiter, massil. Il-Massiter. George, il-Massiter fejjat. Mammogram għal-emmek jintuża. Il-mammogram fejn għamluh. Immarka il-gluteus maximus. Il-number 4. All right, immarkajna. Lesti? Ejja! Ejja, neħħu. Ħarġu minn all right, grazzi. Għazommu jendan. Jena li għadat passu da. Mela, għodu li fuq kull naħa, l-ewwel waħda kienet sa nikkorġili minn fejn tkun taf jekk hux mor jew ħelu. Mela, Morio Hello huwa l-sien, ġifiri l-erja taw, u il-blu naħseb laqat. Il-blu u it-Tizzjana. Isabew sa minn dawk ta' nittini ta' filaxija. Mela, it-tini wieħed fejn issib il-massiter nispera jekk jgħidu massil. Il-massiter massil huwa propjament hawnhekk, It-tu. Mela. Da tu. Inti żgur ma bdejx tagħmel ġaġu. Jiena ma nafx George fejn marka. Tu bejjed. Ej, proset. Imbagħad għandna Għalla mill-twal l-ewwel. il-mammogram jintuża hawnhekk. U hawnhekk għandna tri, naħseb qiegħed f'nofshom Ma tantx jgħid fin-nofs, ma nafx. Puntu hemm ma jqbad xejn. Għalhekk tifri l-blu marret aħjar għax jisu markajn u Mela hawnhekk għandna tnej blut issa tajbin. U fl-aħħar waħda immarka il-gluteus maximus. Illi normalment ikun wara l-gluteus maximus. Ma tistax Imma il-for fejn. jinfet minn hawnhekk il-for huwa tajjeb ta' proset, bravo, Sinjuri, alla ħares kontu tobba